Mill-inqas 30 tifel u tifla li tnislu bl-IVF fit-Tramuntana ta' Ċipru huma suspettati li saru bit-trattament li uża sperma jew bajt li ma kinux ġejjin mid-donaturi li kienu għażlu l-ġenituri tagħhom. Dan ħareġ minn investigazzjoni tal-BBC li aktar kmini din is-sena kienet diġà żvelat l-ewwel 7 każijiet. Minn dakinhar aktar familji resqu l-quddiem bistejjer simili. Il-ġenituri qalu li qabel it-trattament kienu għażlu bir-reqqa donaturi anonimi għabbażi ta' informazzjoni li natatilhom fosthom l-istorja medika, id-dera, il-personalità, l-edukazzjoni u l-passatempi tagħhom. Iżda wara twelid bdew jissuspettaw li d-donaturi ma kinux dawk magħżula minnhom. 15 minn 30 tifel u tifla twildu wara proċeduri f'Dogus IVF Center. Ir-rapport tal-BBC jgħid li Cryos International, meqjus bħala l-akbar bank tal-isperma fid-dinja, kien waqaf lill-klinika msemmija milli tuża s-servizzi tiegħu fl-2016. It-ħassib kompla jikber wara li 11 mit-tfal għamlu testijiet kummerċjali ta' DNA. Ir-riżultati jindikaw antenati ġenetiċi mit-Turkija jew minn pajjiżi tal-madwar, minkejja li l-ġenituri qalu li kienu ġew imwedda donaturi magħżula u eżaminati minn pajjiżi tal-Ewropa tal-Punent. Il-każijiet ħallew lil familji bitħassib dwar min huma fil-fatt id-donaturi bioloġiċi ta' uliedhom u dwar l-istorja medika u ġenetika tagħhom. L-investigazzjoni qed tifoka fuq it-Tramuntana ta' Ċipru, f'territorju fejn il-liġijiet tal-Unjoni Ewropea ma japplikawx u li huwa rikonoxxut legalment biss mit-Turkija. Skont il-BBC, il-kliniċi tal-fertilità hemmhekk huma regolati b'mod inqas strett. Intant, kuntatjata minn TVM News fid-dawl ta' dan il-każ, il-kap eżekuttiv tal-Awtorità għall Protezzjoni tal-Embrjuni f'Malta, Simon Attard, assigurat li l-proċeduri f'pajjiżna jsiru skont protokolli lokali stretti u f'qafas regolatorju differenti minn dak fit-Tramuntana ta' Ċipru. Spjegat ukoll li f'Malta id-donaturi kollha huma identity release donors u mhux anonimi, li jfisser li skont il-proċeduri Maltin l-identità tad-donaturi tista' tiġi żvelata li tifel jew tifla mnisla permezz ta' donazzjoni skont il-kondizzjonijiet stabiliti. Hija sostniet li l-awtorità tħeġġeġ lil pazjenti biex jagħmlu trattament tagħhom Malta, fejn qalet li l-proċeduri jsiru b'mod sigur u skont standards għolien.